Fil-Belġ ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela kellu laqa mal-President elett tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa fejn ġew diskussi diversi temi ta' interessi komuni għal pajjiżna u għall-Unjoni Ewropea. Dr. Abela saq dwar il-ħtieġa li nkomplu naħdmu għal suq waħdini li jaħdem għal kulħadd biex tissaħħaħ il-kompetittività tal-Unjoni Ewropea. Intqal li hawn għandu jiġi assigurat aċċess ugwali għal kull stat membru u semma oqsma kruċjali fosthom dawk tal-farmaceutika u tal-merkanzija. Semma li pajjiżna u impattat b'dan u għalhekk u kontra il-politika ta' one size fits all waqt li f'kuntest ta' qalbiet diġitali u ambjentali għandha tkompli il-politika tal-inċentiv biex ikun hemm aktar innovazzjoni u tkabbir ta' kwalità fost l-intrapriżi żgħar u medji li huma s-sinsla tal-ekonomija. Il-Prim Ministru Malti qajjem ukoll it-tema tal-immigrazzjoni u l-importanza li tkompli il-kooperazzjoni ma' pajjiżi fl-Afrika ta' fuq, b'mod partikolari mal-Libja, u saħaq li bħala Unjoni Ewropea iridu jinstabu soluzzjonijiet innovattivi u sostenibbli biex jiġi assigurat li waqt li tingħata il-protezzjoni lil minħaqqu dawk li ma ħaqhomx l-ażil jiġu ritornati lil pajjiż tal-oriġuni tagħhom b'mod effettiv. Fil-laqgħa ġew diskussi wkoll il-gwerer fl-Ukrajna u l-Lvant Nofsani fejn il-Prim Ministru Malti għal darb'oħra saħaq dwar il-paċi. Matul iż-żjara tiegħu f'pajjiżna, il-President elett tal-Kunsill Ewropew Costa żar ukoll flimkien mal-Prim Ministru il-Mużew il-ġdid tal-Majkas u l-Konkatedral ta' San Ġwan. Dr. Abela awgura lil Costa għal ħidma fit-tmexxija tal-Kunsill Ewropew u sostna li ħares il-qudiem għal kooperazzjoni b'saħħitha ħalli l-Kunsill Ewropew ikompli jiffaċilita diskussjonijiet importanti li joqtu il-ħajja tan-nies u jibqa' jipprovdi gwida politika effettiva li tindirizza l-isfidi komuni għaċ-ċittadini u n-negozji tagħna. Antonio Costa ġie magħżul f'summits tal-Kunsill Ewropew fl-aħħar ta' Ġunju li għadda biex ikun is-suċċessur ta' Charles Michel. Il-terminu ta' sentej u nofs ta' Costa se jibda fl-ewwel ta' Diċembru li ġej u mistenni imexxi l-ewwel summits tal-Kunsill Ewropew fi Brussell be 19 u l-20 ta' Diċembru li ġej.